Issa li wasal is-sajf, 28% taż-żgħażagħ Ħawċin, speċjalment dawk li jieqfu mill-istudji tagħhom, ser ikunu qed jagħmlu xogħol fis-sajf. Esperjenza ġdida li tippreparahom għad-dinja tax-xogħol u tagħtihom opportunità għal aktar flus fil-but. Iżda skont il-lecturer tal-Università u l-awtur tal-ktieb Young People in Gozo, Andrew Azzoppardi, dawn iż-żgħażagħ qed jaffaċċjaw ruhom ma' xogħol prekarju. Noqogħdu attenti anki f'dan ir-realtà illi żgħażagħ mhux ma jkollhomx esperjenza ta' xogħol, imma li dak ikun irregolat. Nafu u hija realtà li jaf kulħadd illi għandna ħafna prekarjetà li qed tibda tmiss iż-żgħażagħ bl-argument li dawn m'għandhomx esperjenza, bl-argument li dawn ngħidu hekk jieħdu ftit flus għaliex dan huwa summer job. Statistika maħruġa mill-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ li TC turi li sa Diċembru tas-sena li għaddiet kien hemm madwar 9,000 Ħawċi b'xogħol full-time u kważi 3,000 Ħawċi ieħor b'xogħol part-time bħala xogħol ewlieni tagħhom. L-akbar employer fil-Gżira Awċija huwa l-Gvern, fattur li jistet jillimita l-opportunitajiet f'din il-gżira. Importanti illi l-Awċin kemm jista' jkun possibbli jaħdmu ġol Gżira Awċija u dik il-weda li aħna qegħdin nagħmlu lill-poplu Awċi. Huwa importanti f'dal-qasam illi naraw in-niċeġ kif nistgħu aħna nsibu xogħol fil-Gżira Awċija. Pereżempju, nsemmi ftit il-qasam tal-IT. Il-qasam tas servizzi finanzjarji dawn sal-lum għadna ma rajnihomx fil-Gżira Awċija. Il-Creative Industry. Andrew Azzoppardi jispjega kif ħafna żgħażagħ Ħawċin huma rassenjati li mhumiex ser isibu xogħol f'għawdex. Setturi bħal gaming u servizzi finanzjarji li f'Malta sejrin tajjeb jibqgħu mhux sfruttati f'għawdex. Li nutli ngħidu għandna bżonn li f'għawdex ikonna pereżempju l-iGaming. Jekk maħniex nipproġettaw u nippjanaw illi fil-Gżira ta' Għawdex ikollok żgħażagħ Ħawċin illi għandhom din il-professjoni. Andrew Azzoppardi jgħid li wasal iż-żmien biex l-awtoritajiet jesploraw metodi alternattivi ta' tagħlim u anke kif isiru l-eżamijiet biex l-Awċien ma jkunux żvantaġġati. Eżamijiet illum mod elettroniku jaslu għaw modi ta' konfidenzjalità u modi tajbin ħafna ta' sigurtà. Ġifieri nistgħu bla dubju ta' xejn nagħtu servizz liż-żgħażagħ Ħawċin.